Il-bidla minn kunsilli lokali għal gvern lokali se tkun biss bidla fl-isem jekk il-gvern se jibqa' jneħħilhom il-poteri. Madankollu il-Kunsilieri Nazzjonalisti għandhom jibqgħu jistrinkaw sew jekk f'maġġoranza u sew jekk f'minoranza biex iservu lil poplu. Kliem is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt laqa l-Kunsilieri Nazzjonalisti b'appell ċar ukoll biex ma jħallu lil ħadd jagħmlulhom sarima ma' ħalqhom. Fil-waqt li faħħar il-mod kif qed jaħdmu l-Kunsilieri tal-Partit Nazzjonalista f'minoranza, Clyde Puli semma każijiet fejn bil-persważjoni tagħhom ikkonvinċew lil maġġoranza tal-Kunsill biex jieħdu deċiżjoni aħjar fl-interess ta' residenti. Semma wkoll numru ta' każijiet fejn il-Kunsilieri tal-Partit Nazzjonalista f'minoranza kienu voċiferi ħafna favur l-interessi tal-lokalitajiet li jirrappreżentaw. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista saħaq li xogħol il-minoranzi wkoll li jagħmlu skrutinju għall-operat tal-kunsilli lokali tagħhom u jassiguraw li kull ħidma tkun ta' servizz lejn ir-residenti. Appella lill-awtoritajiet biex jassiguraw li l-minoranzi fil-kunsilli lokali ikollhom l-ispazju fejn jaħdmu u li jiġu dejjem rispettati. Fl-istess laqa kien hemm numru ta' interventi mill-kunsilieri preżenti li kellhom l-opportunità jresqu l-qudiem punti importanti ta' kif il-ħidma tagħhom tista' tkun dejjem aħjar u aktar effettiva. Għal din il-laqa li waħda minn sensiela li qed isiru mal-istrutturi kollha tal-partit, is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli kien akkumpanjat minn Charles Bonello, President tal-Kulleġġ Kunsilieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista u Koordinatur tal-Partit għall-Kunsilli Lokali.